Kellna nispiċċa hawn flimkien intu jien tnej flimkien. Wara ġurnata xogħol minn dawk li donnu ma jispiċċaw jiena ġejt hawnhekk għalik għamil ġurnata nafsi fik intu jien u xejn mhu se jwaqqaf dak li għandna bżonn li dissew titlaq ngħix. Intu jien tnej flimkien. Meta qalbi tfarket kollha fittext lilek qalb il-folla bort mill-mostri li kisruh u intrabat dejjem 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 u xejn mhu se jwaqqaf dak li għandna bżonn li sew titlaq ngħix. Donna biex wasalna u bnejna ħajjitna intu jien. Żmien sabiħ jgħaddi malajr fi sħaratek wieda sajf u ddejna jitriq f'teatru Grek.